Fl-ewwel parti tal-quddiesa wara li ċ-ċelebrant flimkien ma' dawk li se jgħinuh daħal proċessjonalment lejn il-post il-qaddis fejn hemm l-artal u fejn hemm l-ambone, fejn hemm is-sedja, fejn hemm anke l-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija, tibda l-quddiesa. Ngħidulhom ir-riti tal-bidu għal darb'oħra aħna għedna li l-proċessjoni ta' dħul tidħol wara Ġesu Kurċifiss, nivveneraw is-salib u ninċensawh. Għal darb'oħra il-quddiesa bħal ħafna mill-attività liturġika tal-Knisja tibda bir-rat tas-salib. Ovvjament hawnhekk m'għandniex sempliċement is-sinjal tas-salib, imma waqt li aħna nimmarkaw lilna nfusna bis-sinjal tas-salib, inkunu qegħdin insemmu wkoll l-isem ta' Alla, Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. U aħna ngħidu forsi din taħarbilna kultant, aħna ngħidu il-kliem tar-rat tas-salib maħniex sempliċement insemmu l-isem ta' Trinità, imma qegħdin ngħidu fl-isem mela dak li ħanamlu qegħdin nagħmluh mhux f'isem xi ħadd ieħor jew mhux għalina nfusna, imma fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu li lilna Alla fdilna bis-sinjal tas-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura il-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni liturġika, il-bidu ta' ċelebrazzjoni tal-misteri ta' Alla, tibda propju fl-isem ta' Alla, dak li qed nagħmel jien u dak li qed nagħmlu bħala komunità qed nagħmluh f'isem Alla. Mela, immedjatament wara ir-rat tas-salib, iċ-ċelebrant isellem lil-ġema'. Jista' jkun li kultant f'ċertu ċelebrazzjonijiet liturġiċi insellmu lil xulxin kif insellmu lil xulxin barra triq. Kellu bżonn però li aħna nsellmu lil xulxin barra triq kif insellmu lilna nfusna u lil xulxin fil-liturġija billi ngħidu il-mulej magħkom jew il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqdu fl-Ispirtu Santu tkun miegħek ukoll. Hija tislima li aħna nieħdu mit-tieni ittra ta' Pawlu lil Korintin. Hija tislima li aħna nagħtu lil xulxin mhux biex nawguraw lil xulxin il-ġurnata tajba, imma biex nifhmu iżjed li aħna hemm torbotna esperjenza ħafna iktar ogħla minn dik li torbotna barra minn dan il-post, barra minn waqt din iċ-ċelebrazzjoni. Hija r-rabta tagħna flimkien f'Sidna Ġesu Kristu wara l-imħabba t'Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu taqadna flimkien. Aħna maqudin bħala Knisja u hekk se niċċelebraw. Imbagħad wara t-tislima u tajjeb li meta ċ-ċelebrant isellmilna b'dan il-mod aħna nwieġbu u miegħek ukoll b'mod li jinstema', jiena dejjem ngħid f'qalbi meta nisma' dik il-miegħek ukoll f'qalbi ngħid grazzi għaliex dan huwa s-sinjal tal-għaqda tagħna f'Alla. Però wara din it-tislima, iċ-ċelebrant jistedinna biex nippurifikaw ruħna, nissaffew, mhix sempliċement din maħfra tad-dnubiet, imma l-ewwel nett aħna qegħdin nirrikonoxxu li Alla huwa ħanin, Alla jħenna lina u l-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna hija preżenza ta' mħabba u ta' ħniena. U biex aħna nidħlu f'din il-preżenza u ninaqdu ħaġa waħda magħha, hemm bżonn li din il-ħniena tiġi applikata fil-ħajja tagħna. Jiena li nonqos, jiena li niżbalja. U allura biex nissaffa minn dawn in-nuqqasijiet tiegħi li jbeduni minn Alla, raqisni qiegħed nipprova nneħħi minn bejni u minn bejn Alla dak li jfixkilni milli nersaq lejh. Nerġa' nentenni mhux biss bħala individwu imma bħala komunità. Għax aħna m'għandniex biss id-dnubiet individwali, nuqqasijiet tagħna individwali, imma hemm ukoll id-djufijiet u nuqqasijiet tagħna bħala komunità. U allura għandi bżonn nissaffa biex jiena nersa iktar fil-qalba tal-misteru. Hija wkoll mezz kif jiena nidħol f'dak li hu ta' Alla. Nissaffa biex inkun safi bħal Ġesu, nerġa' San Pawl jerġa' jgħidilna din il-ħaġa biex aħna nissaffew kif safi u Ġesu biex jiena nipparteċipa nieħu sehem u nidħol f'dak li hu tiegħu fl-istess ħin tur id-dependenza tiegħi u tagħna lkoll fuq il-ħnina ta' Alla, anke din il-litanija qasira li dejjem ngħidu f'kull quddiesa mulej ħnina
Kristu ħniena, mulej ħniena. Ara qegħdin lil-Ġesu il-mulej tagħna, l-Ġesu il-Kristu ta' Alla, dak li hu konsagrat tagħna qed titolbuh biex iħenna lina. U ovvjament Alla fl-imħabba tiegħu għalina jatina il-maħfra ta' dnubietna, u għalhekk dik it-talba tal-assoluzzjoni li il-ċelebrant jgħid fi simna l-koll innutaw waħda mit-talbiet li fiha jinkludi lilu nnifsu iħenn għalina, mhux iħenn għalikom, imma iħenn għalina. Għaliex għax anke ċelebrant ukoll għandu id-djufijiet u n-nuqqasijiet tiegħu. U allura aħna l-koll nitolbu din il-maħfra ta' Alla biex nissaffew. Immedjatament wara l-assoluzzjoni fil-Qudiesa, aħna intendu dan l-innu antik ta' tifħir lill-Alla. Dan l-innu il-glorja l-Alla fl-ola ta' smewwiet li jibda propju bil-kant tal-anġli dakinhar ta' twelid ta' Ġesu, imma huwa innu ta' tifħir lit-Trinità. Huwa innu ta' tifħir lill-Alla l-Missier, lill-Alla l-Iben u l-Ispiritu Santu. Aħna lill-Alla nfaħruh, mhux għax ħafrilna n-nuqqasijiet tagħna, ma qed nerġa' nagħmel enfasi u hija importanti ħafna għax qed iħallina nidħlu f'dak li hu tiegħu. Lill-Alla qegħdin ngħidulu aħna nirringrazzjawk u nfaħruk għax inti qed tagħtina minn issa li aħna ngħixu l-esperjenza tal-ħajja tiegħek kif nittamaw li mbagħad niksbuha fl-eternità. Wara kollox anke l-Qudiesa stess għandha dan l-iskop li lilna tqaddisna bil-Malti għandna dan il-vantaġġ u l-Qudiesa għandha dan l-erq li ġej minn verb qaddes. Hija l-esperjenza tagħna biex nitqazzu. Malla qed jagħtina din il-grazzja li aħna b'dak li se ngħixu qegħdin nikbru fil-qdusija, ġifieri b'xi mod jew ieħor anke nikbru fil-perfezzjoni li tixbaħ lil tiegħu. Imbagħad wara l-glorja l-Alla ġieli ngħidu u ġieli inkantaw, ġieli nisimgħu wkoll għax ikun qed ikanta ħaddieħor imma aħna nafu x'qiegħed jingħad u nistgħu anke ngħiduha f'qalbna. Ir-riti tal-bidu jgħalqu dik li ngħidula it-talba kolletta, ġifieri it-talba li fiha tiġbor il-ħsibijiet ta' dik il-liturġija partikolari. Jekk ninnotaw, jekk tkun pereżempju festa jew tifkira ta' xi qaddis, tkun tirreferi għal dak il-qaddis għal ħajja tiegħu kif aħna nistgħu nitgħallmu minnu. Fi żminijiet l-oħra tas-sena, jekk huma żminijiet il-qawwijin bħal Murrandan, Lejt, l-Avvent, il-Miliet, huma marbutin mal-misteru li qegħdin niċċelebraw u fil-żmien ta' matul is-sena hemm suġġetti li jolqtu l-ħajja tan-nisrani partikolari li l-Knisja tfakkarna biex nitolbu għalihom. L-aħħar punt li nixtieq nagħmel illum aħna nitkellmu dwar ir-riti tal-bidu huwa il-post li minnu isiru r-riti tal-bidu. Ir-riti tal-bidu isiru minn dik li ngħidula s-sedja, ġifieri s-siġġu li huwa riservat għaċ-ċelebrant. Huwa mhux siġġu tron dan, mhux qiegħed hemmhekk biex jiddistingwi lilu nnifsu minn ħadd ieħor, imma huwa s-siġġu il-post ta' min qed jippresjedi l-laqgħa liturġika. U allura hekk jagħmel sens li s-saċerdot jindirizza mod speċjali l-bidu tal-Qudiesa minn dan il-post mis-sedja tiegħu, kif imbagħad fis-sedja tiegħu se joqgħod waqt is-smigħ tal-kelma ta' Alla u se jagħlaq ukoll anke l-Qudiesa. Rridu nifhmu li fil-Knisja anke l-amara, anke l-mod kif inhi mqassma l-Knisja mhix qiegħda hekk għal xejn, imma kull amara tal-Knisja, kull parti tal-Knisja għandha t-tifsira importanti tagħha. Is-sedja, is-siġġu taċ-ċelebrant juri l-importanza tiegħu bħala President tal-ġemgħa huwa dak li janima l-liturġija u nagħlqu b'dan il-ħsieb. Jiġifieri mhux biss fuq is-sedja ma fuq min qiegħed imexxi. Irridu nżommu f'moħħna b'mod speċjali aħna is-saċerdoti li niċċelebraw il-liturġija u l-presidenza minn hawnhekk toħroġ u hawnhekk toħroġ verament li kif nitolbu aħna se jitolbu n-nies. Il-mod kif nitlob jiena se jgħin il-ġemgħa titlob. U dik hija presidenza ħafna aqwa mis-siġġu li noqogħdu bil-qiegħda fuqu.